Il-Prim Ministru ma jara l-ebda raġuni għaliex Byron Camilleri għandu jirreżenja wara li l-eks direttur tal-ħabs Robert Brinkaw ingħata sentenza sospiża mill-qrati. F'kumenti li għadda l-medja wara il-laqa tal-Kabinet, Robert Abela ddefenda l-azzjonijiet tal-Ministru tal-Intern u saħansitra ddeskrivih bħala wieħed mill-aktar ministri l-aktar produttivi li għandu fil-Kabinet dan meta kien Byron Camilleri li għal xhur sħaħ ħareġ on u għal Brinkaw. Will you be suspending him at all until the procedure is finalized? Hemm konflitt ċar bejn il-verżjonijiet tal-partijiet u allura se tkun il-qorti illi tiddeċiedi dwar li ma' verżjoni hija waħda korretta. L-allegat inċident ma sarx fuq il-post tax-xogħol mhux fl-Aġenzija Servizzi Korrettivi u għaldaqstant jien tal-opinjoni li f'momenti anke delikati bħalma kellna fl-aħħar jiem ma jistax ikollok vakum fit-tmexxija ta' ħabs. He holds a very sensitive position, so don't you think that someone in such a high position should be holding a clean conduct in their personal life, regardless of whether it's alleged or not, at least a temporary suspension? Jien l-biraħ rajtu rapporti fil-medja, xi wħud kienu aktar sensazzjonali minn oħrajn, u għaldaqstant kif qedlek qabel id-deċiżjoni fil-konfront ta' Sur Brinkaw tittieħed la darba jkunu konklużi il-proċedimenti fil-qorti. Byron Camilleri huwa wieħed mill-iktar ministri li qed jagħmlu xogħol produttiv fid-dekasteru li ġie fdat lilu. Id-direttur tal-ħabs instab ħatim il-qorti li kien qed iġor arma tan-nar mingħajr liċenzja fil-bajja tal-Għadira fil-Mellieħa f'każ illi seħħ f'Awwissu li għadda. Intqal ukoll li jeddet numru ta' persuni fost l-oħrajn. Il-Maġistrat Charmin Gallia kundannatu 12 il-xahar ħabs sospiżi għal 3 snin. Wara din is-sentenza kien Brinkaw li rreżenja mill-kariga u mhux il-Ministru li keċċieħ turija ċara li Byron Camilleri baqa' jiddefendih sal-aħħar. Dwar dan kollu saqsejna l-Ministru Mirjam Dalli jekk taħsibx l-pożizzjoni tal-kollega tagħha hix waħda tenibbli bil-Ministru tirrepeti retorika ta' Robert Abela. Ministru, taħsib il-pożizzjoni tal-Ministru Byron Camilleri għadha waħda tenibbli? Il-Prim Ministru biraħ kien ċar ħafna dwar il-pożizzjoni ta' Byron Camilleri u jiena naqbel ma' dik il-pożizzjoni. Iżda din hija xi ħaġa storika, għandna direttur tal-ħabs li ngħata sentenza sospiża ta' priġunerija. Din il-ħaġa ma tinkwetakx? Ovvjament il-direttur tal-ħabs li inti qed tajt ingħata sentenza irreżenja u m'għadux f'dik il-pożizzjoni. Ma reżenja min jeddu, mhux talbu l-Ministru u din il-ħaġa ma tħassbikx ftit. Il-Ministru Byron Camilleri qiegħed jagħmel ix-xogħol tiegħu kif suppost, naħseb li qed jagħmel ix-xogħol tiegħu tajjeb ħafna wkoll u għandi fiduċja wkoll fil-mod kif qed jaħdem. James Aronellu, Net News.